Xinkomplu fuq l-istess suġġett tul il-kampanjiet li inti ma rkibt l-ebda karru politiku biex irnexxejt wasalt fejn wasalt. Jekk tkun elett, taħseb li mill-bidu se jkollok ċerti obbligazzjonijiet li minn se jċedrek is-siġġu? Mela, obbligazzjonijiet b'mod ġenerali assolutament le, propju għax għażilt illi din it-triq dan it-traġitt nagħmlu mir-rajja bil-ftit ħbieb u dawk illi huma volontiera jsejħu li qed jgħinuni, ġifieri ġustament qed tikkwotani ġustament illi ngħaqadt illi ma ngħaqadt ma ebda karru li diġà jeżisti u allura le m'għandix ebda obbligazzjoni ma mill-ftehim ma ħadd ma weqt xejn lil ħadd. Meta jsiru dawn id-diskussjonijiet u saru fil-Partit Nazzjonalista daw saru fil-Labour Party anke reċentement meta kellhom iċedu s-siġġu lil Joseph Muscat, dak kun hemm ftehim ma' minn ċedi s-siġġu mbagħad il-partit jew internament jew b'mod informali dak il-persuna li jkun għamel dak il-ġest jiġi indirizzat kif il-partit ikun jista' jużah b'mod ieħor. Ġifieri dawn huma affarijiet normali li jsiru id-dettal tagħhom f'dan l-istadju huwa irrelevanti għal din it-tiġrija, jien nikkonċentra li l-ewwel nasal sa hemmhekk bdejt ovvjament żvantaġġ ċar għax kampanja qasira ta' xahar ġimgħat fis-sajf. Nirringrazzjak illi f'nofs awwissu ogħġbok ukoll tiġi tagħtini din l-opportunità irrid nipprova nintaqa' pratikament ma' 1400 persuna biex iżiru jafuni daw. Għax jien bdajt minn xejn illi ġifieri għalissa l-efforts tiegħi kollha li nasal hemm imbagħad dawn huma dettalji li naslu għalihom imma kif għadd nagħti l-komfort li diġà id-diskussjoni qed ikunu bdew. Defni Caruana Galizia qalet li jekk tkun elett kap inti se tiġġieled lill-Partit Nazzjonalista. Bl-istess mod li qed tiġġieled lill-Partit Laburista. X'taħseb dwar dan? Jiena naħseb illi l-fatt li jintuża lingwaġġ li tiġġieled il-partiti huwa diġà lingwaġġ li m'għandniex nibqgħu nużaw għax m'aħniex qed ngħixu fi żminijiet medjevali. Jiena naħseb li għandna niġġieldu l-idejat tal-Partit Laburista, l-azzjonijiet tal-Partit Laburista u mhux niġġieldu lill-Partit Laburista, laqqas ma nippretendi li għandu jiġi attakkat il-Partit Nazzjonalista, m'għandux jiġu attakkati il-persuni, jiena nemmen li fil-politika, mela x'inhi l-politika? Il-kunċett Grek tal-politika hu li madwar il-pjazza fil-forum ta' dak iż-żmien jintaqgħu l-aqwa mħuħ, l-aqwa nies li jħabbtu l-idejat li jġeldu l-ħsibijiet u l-aqwa minn dawk id-dibattiti iwaslu għall-ikbar progress dak iż-żmien kienu jissejħu is-city states illum il-pajjiż. Mela jiena akkanit biex niġġieled biex nikkumbatti mal-aqwa mħuħ tal-Partit Laburista biex nirbħilhom l-argumenti, biex nikkonvinċihom fuq l-affarijiet, biex l-nies tagħna, il-pubbliku tagħna jgħid għandu raġun dak u mhux l-ieħor. Ma mhux biex nattakka lill-Partit Laburista jew nattakka u jiġi attakkat il-Partit Nazzjonalista. Ma diet tgħid li ħadd attakka l-Partit Nazzjonalista bl-istess mod. Tajt li trid għax il-Partit Nazzjonalista kien dak il-partit li dejjem iġġieled tal-libertà tal-espressjoni. Jekk u jiena diġà di trid tattakka lili tattakkani kemm trid għax issa jiena persuna Ma din assoċjata ħafna mal-Partit Nazzjonalista. U x'assoċjata jew le u kif ftit jinteressani. Mija mhux assoċjata żgur ġar, anzi, l-assoċjazzjoni hija ta' attakk kontinu għal xi skop jew raġuni li jiena ma nafux. Para stat ta' fatt jiena diġà b'mod ċar nerġa' ngħidu nibqa' nirrepetih il-Partit Nazzjonalista jekk inkun jinkab l-aġenda tiegħu jagħmilha il-partit u ma jagħmilha ħadd iktar. Mela jekk hemm l-akkuża vera jew le ma jinteressanix. Sallum illi l-aġenda tal-partit kien jagħmilha ħadd ieħor, jekk ikun hemm inkab, żgur ma jagħmilha ħadd għajr il-partit. Iktar ċar minn hekk ma jistax ikun. Marjun Farrugia kellha kritika qawwija wkoll fil-proċess elettorali tagħhom tal-kap tal-partit. Kien hemm ċertu żmien Marjun li se tettax tifhem xi wieħed jifhem li se tikkontesta wkoll, però ovvjament il-proċess u l-istruttura ma ħallitiex tagħmel dan. X'inhu ħsieb tiegħek fuq dan? Jiena l-Marlin Farrugia l-insegwija fil-politika u ħafna drabi il-mod kif tesprimi ruħha joġobni, il-mod illi kif twassal l-idejat u
għall-inqas minn barrax personalment ma nafx daqstant tidher li qrib in-nies ħafna, ġifieri l-idejat tagħha narahom illi jkunu qrib in-nies, però xejriet jew xeħtiet jew l-assoċjazzjonijiet minn partit għal-ieħor għal-ieħor jiena jinvokaw fija naqra inċertezza u allura napprezza l-kummenti kollha li jittgħaddi min ix-ċert jekk qalitx li interessata anke l-kandidatura tal-kap tal-Partit Nazzjonalista meta kienet kap tal-Partit Demokratiku, ġifieri meta tagat ġo moħħi mhux ċar. Kif ġiet elet eżattilna x-xahar Ormai llum ormai hemm 4 kandidati u m'hemmx 5. Jekk minn issa żball tiġa rreżenjat jew qalet li ħadd irreżenja minn qalet li x'aktar tal-Partit Demokratiku, ġifieri. Dak li tajt jien toġobni żgur kif tajdu, toġobni li qrib in-nies, l-opinjoni tagħha inti għal-valur, ġieli naqbel ġieli le, però żgur hija membru parlamentari fl-oppożizzjoni illi dak li tajtu għandu rilevanza tiegħu għandu jiġi trattat b'onestà, b'importanza u nemmen u naħseb li għandna nitkellmu mal-Partit Demokratiku u l-membri tiegħu biex flimkien ikollna l-iktar oppożizzjoni b'saħħitha. Taċ tifhem ukoll li bħalissa l-krikek għadhom jiġbdu l-ispak minn wara l-kwinti anke fir-rigward tal-ħatra ta' kap. U hemm il-possibilità li l-pajjiż jispiċċa f'sitwazzjoni ta' one state b'żewġ rjus. Sa tkun qed taħdem biex tagħti nifs lill-Partit Nazzjonalista anke kosta kollox taqta' legat ta' dawn il-krikek? Naħseb diġà wieġibt parti minnha diretta lejn persuna partikolari kif saqsejtna qabel. Mela. Ejja nikkonċedi li nuża l-kelma klikek. Għalli ma noqgħodux niġġieldu fuq il-kelma. Mela il-klikek jew il-gruppi tan-nies li kollhom interessi partikolari ħalli jkunu aktar eleganti jeżistu f'kull partit, fil-Partit Nazzjonalista, fil-Partit Laburista, fil-Partit Demokratiku ma naħsibx li jeżisti għax mhuwiex kbir daqshekk biex ikun hemm dawn it-tip ta' assoċjazzjonijiet ta' nies f'intern tal-partit, jeżistu barra minn Malta, jeżistu fil-assoċjazzjonijiet tal-futbol u tal-isport, jeżistu fil-Knisja. F'kull istituzzjoni jew assoċjazzjoni jew partit jeżistu dawn ġifieri mhux xi mostri huma interessi ta' gruppi ta' nies li jkunu ilhom jaħdmu jew ma' kandidat b'saħħtu partikolari jew għal xi interess ekonomiku jew settorjali partikolari. Barra minn Malta jkollok il-lobby groups. Fl-Amerika l-lobby groups huma bil-Kostituzzjoni. Min għandu l-lobby group taż-żejt, min għandu l-lobby group tal-ambjent. Malta huma aktar imdawrin mal-persuna ta' kandidat b'saħħtu jew riċenti jew anke passat. Jiena naħseb li dawn huma parti mill-ħajja ta' partit, però naħseb li m'għandhomx ikunu ikbar mill-partit. Jiena nuża kelma li nissellifa mill-kamp sportiv, ħadd huwa ikbar mill-partit. Ħadd m'għandu jkun ikbar mill-partit u allura meta jiena nisma' diskorsu jien ta' dak u jien tal-ieħor u jien ta' dak u jien tal-oħra, aħna rridu nkunu tal-partit. In-nazzjonalisti veri jridu jkunu tal-partit. Naħseb u nifhem illi l-Partit Laburista jadotta jew jixtieq li jadotta l-istess stans għax anke fil-Partit Laburista ikun hemm dawn il-korrenti, il-Partit Laburista għandu kif għadda mill-tiġija tal-deputy leadership. Naħseb li kien hemm dawn il-korrenti hija xi ħaġa sana u minn qalli ta' dan li tiġġieldu ma' tal-oħra u tal-ieħor ma' tal-oħra. Mhux normali dan. Inti se tkun qed taqta' dawn il-krikek? Dawn ma taqtaħomx, dawn ikunu jeżistu. L-importanti ġdid mill-partit. Mela, illi ma tiddependix minnhom, illi ma tkunx maħkum minnhom, ħanerġa' nuża l-kelma li użajt inti għax oġbitni li ma tkunx bil-katina magħhom li jeżistu. Li jeżistu xi ħażin, li jkun hemm grupp ta' nies li pereżempju jkunu ftit iktar konservattivi minn oħrajn. Li jkun hemm grupp ta' nies li pereżempju kellhom fil-passat kandidat wieħed preferit, ma ġara xejn. Nitkellmu internament, niddibattu, id-diskussjoni hija tajba, imma il-partit maħkum minn ħadd. Ma tfissirx li f'daqqa waħda daw sparixxew jew m'għadhomx jeżistu, imma kultura ġdida, mod ġdid, fejn il-partit huwa dak il-vejikolu, l-organu li għandu bżonn il-kulħadd, li kulħadd jista' jasal u li jekk jien nirbaħ għax elibt il-ta' periċi kalaxxone, l-għada immur ejja ħanadmu. L-għada nirringrazzja u nestendiliet ħalli kulħadd illi ġielet kontra tiegħi f'dil-kampanja ikun issa miegħi fil-battalja biex insaħħu l-Partit Nazzjonalista u niġġieldu biex inkunu fil-gvern. U tista' ssir.
Però Brimba jura musta taħtanti. Ejja ma nużawx il-klim li il-Brimba hija mhix kelma li nassoċja, di tal-gruppi aktar reali, di mhux kwestjoni ta' Brimba, di hija kwestjoni ta' assoċjazzjoni ta' gruppi ta' nies. U spjegajtlek kif ħanittakilja. In-nies ma tistax tisparixxihom, in-nies ma tistax tkeġġihom, in-nies ma jistax jisparixxu biex tagħti nifżi, titturihom, tikkonvinċihom illi jekk naħdmu l-kol għal ġid tal-partit mingħajr il-ħakma mingħajr il-katina, naħdmu aħjar. U jgawdi l-partit, jgawdi l-pajjiż, allura jgawdu huma wkoll. Dak u xi jfisser il-politika tal-konvenzjoni b'mod ġdid. Kontent li ħatati nifs ġdid billi tiftaħ beraħ il-twieqi u l-bibien tal-Partit Nazzjonalista. Qed segwini, qed taġobni. Appell li sar minn ħafna anke qabel l-elezzjoni li għaddiet ta' Ġunju. Kien il-Partit Nazzjonalista jerġa' jilqa' fi ħdanu nies li kienu twarbu b'xi mod jew oħra mill-partit. Inti stess kontat li Franco De Bono m'għadux postu fil-partit. Kif taħsibha fuq dan, fuq persuni li oħra li ġew sospiżi bħal Nino Zammit, Michael Falzon, Lu Bondi u aktar meta skont informazzjoni li persuna li segwu ħafna wkoll bħalissa f'4 ta' Wissu kont qed tieħu kafe inti mal-istess Michael Falzon. Mela, jien għadd u nerġa' ngħid u kuntent li nibqa' ngħid għax hekk nemmen. U dak li ngħid jien bi prinċipju ma jinbidilx dak li għandi bħala opinjoni fuq diversi oġġetti huwa suġġett ukoll għall-konvenzjoni. Però dan huwa xi ħaġa ta' prinċipju. Kull min il-Partit Nazzjonalista weġġaw jew warbu jingħad illi jekk weġġajna xi ħadd jien immur biex inġibu lura u jien immur biex nitolbu skuża u mmur personalment. Għadd ukoll li min weġġa lill-partit m'għandux postu fil-partit. Ma tfissirx li m'għandux idejat tajbin, ma tfissirx li ma jistax jikkontribwixxi, tfisser li m'għandux postu internament fil-partit. U mhux se noqgħod insemmi persuni għax dan mhux kwistjoni ta' persuni. Meta inti titlef elezzjoni b'36,000 ma tlifx elezzjoni għax inti ġeliet ma' Kajju jew ma' Sempronju, ma' Tali jew ma' ieħor, tfisser li tkun warrabt setturi sħaħ ta' nies. Mela jien dak li qed ngħidu nibqa' ngħidu illi rrid nikkonċentra biex immur inġib in-nies. Meta ngħid in-nies mhux ismijiet ta' persuni wieħed għax forsi iktar viżibbli għax iktar popolari. Imma mhux dawn ismijiet li importanti. Setturi sħaħ. Il-Partit Nazzjonalista tilef in-negozjanti. Mhux persuna, mhux wieħed, mhux tnejn, mijiet, eluf. Però inti semmejtu Franco De Bono. Le, jien ma semmejt lil ħadd. Staqsewni dwaru. Li hija kompletament differenti. Jien ma identifikajt ħadd lil ħadd. Imma peress li huwa persuna voċifera, titkellem ħafna pubblikament u tuża ħafna l-mezzi soċjali, allura n-nies isemmuh għax in-nies mill-ewwel imorru fuq ismijiet li jaraw li huma popolari, eċetera. Ma di mhux kwistjoni ta' persuna waħda, di kwistjoni ta' prinċipju. In prinċipju, il-Partit Nazzjonalista irid jibqa' bil-140,000 vot, jew irid jerġa' jġib lura in-naċ il-mitlufa. Irid jerġa' jġib lura in-nies li weġġajna. Jew nies mhux li weġġajnihom ta' għax telgħu ħafna nies ma weġġajnihom xejn. Għax il-Partit Nazzjonalista mhux imqogħdu imur iweġġa' n-nies. Imma jaf illi m'għandniex nikkonvinċuhom. Naf illi il-Partit Laburista huwa alternattiva aħjar. Ġifieri, dak il-prinċipju kif ħanerġgħu nġibu lura n-nies lejn il-Partit Nazzjonalista. U mhux se noqgħod inħares lejn l-ismijiet. Jiena nħares lejn il-prinċipju. Jekk hemm xi ħadd illi nista' nerġa' nikkonvinċi jiġi fil-Partit Nazzjonalista, nikkonvinċi. Jesti tafdhom il-ġwieħed. Le mhux kwestjoni ta' tafdhom, hemm żewġ distinzjonijiet. Min jivvotalek u min ikun miegħek ta' ġewwa mhijiex l-istess ħaġa. Inti tista' tikkonvinċi n-nies jivvotawlek, u mbagħad qed nitħattu fuq livell ieħor lil min ikun ta' ġewwa. Jekk ikun hemm xi ħadd illi weġġa lill-partit għatien, m'għandux ikun minn ta' ġewwa, ma tfissirx li ma taħdimx miegħu, titkellem miegħu, tisma' l-idejat tiegħu. Però l-iktar ħaġa importanti mhux dik illi aħna nġibu l dawk il-votanti li m'għadhomx jafdawna u jagħmlu fina.